Wejja ħispiċċa l-video. Għatel Eddi. Wejja. Tagħmel li xejn. Tagħmel li xejn. Oh my god. Ġibt il-ġodda. Grazzi kbira ta' 5,000 follower fuq TikTok. Xi ħaġa li kont qed naħdem għaliha u vera happy li ilħaqna dan il-goal. Thank you għalikom li issegwuni. Nixel din ix-xema biex nagħmel xewqa għal ħafna iktar proġetti, ħafna iktar videos u biex neħdu gost flimkien. Cheers to 5,000 followers. Thank you ħafna tal-lim follow jajtuni. Thank you ħafna tal-kummenti li ħallejtuli l-messagġi. Vera nxieq issa li nżid il-kontenut. Għandi kurzita eżempju x'tixtiequ taraw intom iktar minni, apparti videos li nkantajn nixtieq nagħmel videos. Naf nipprova xi ikel jew kontenutu differenti. By the way, dal-kejk ġibtu minn Mannarino Branch Bar, not sponsored, imma vera tajb. Strawberry cake. Da strawberry u vanilla cake naħseb. Kemmu għal ma nistgħux insib kelma. Aħjar minn moist. Moist ħafna. 5,000 followers. Għax nista' nemmen. 5,000 follower. U fil-verità ħafna minnkom tibqgħu tarawni, għandi ħafna repetitive people li jibqgħu jiġu. U ma jafsux follow għax jafu li dejjem ħanitlalhom fuq il-page. Allura fil-verità hemm iktar minnkom li jsegwuni b'mod regolari, just min għafas follow 5,000. Imma relli kien tajba il-kik. I promise mhux sponsored. Imma vera tajjeb, ħanejlek. Il-tajjeb ma tiżax tgħidlu ħażin. Rikom hekk qrib. Ħana minn straġi, guys. Parti waħdijaw. Thank you tal-li ġejtu l-parti tiegħi. Napprezza li stajtu tiġu daqsik short notice dal-party. Issa l-ħidma għal 5,000 li jmiss. Thank you.